Dan il-podcast huwa mmirat li udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics bsatas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament, ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Laqna? Edin kollox rekordja? Li bassijatart. Madonna spoon. Il-mikrofon ek ta'kom ek, ħajkun ħajħares lej il-ref. Ejjaw, bla mic, no? Bla mic intom ġejtu. Dak mandomx, emmod kif naħdmu badnejli. Mela, ħanżidu xuwajer iħor għalli jista' jkun. Guys, erġajna episode iħor ta' Bajtu Bacon! Sjadna, għadna tajjeb. Mela, ħanibda mal-lowa, qabel ma nintroduċu l-guests. Biex nfakru kulħadd. La ftakar. Ħajin sija jinfakkar, għala, xħat fakkar. Biex nejdilkom, għadu kif raġa ħareċ il-survey tal-Broadcasting Authority. U aħna, uffiċjalment, għadna u nibqaw l-aqwa comedy show f'Malta. Issa, mux fuq il-PBS, biex nejdu kollox, zidna, ġifri ġejna ħjar, u bizna l-Malta Today. Bala comedy podcast, edin aħjar mill-Malta Today. Qabilna kien hemm huma comedy l-aħjar. Anyways, guys, il-guest tagħna llum huma ħadd ħlief il-Liban sejt isimhom. Mattia Su Enrico! Għatti jiddu pjaċir t-istennew namlastu. Bux bidlej, kettilom fid-dusa kunu għem, guys, d-rom għaxkijon ġiġi sijatart, bdejna sijatart. Bħabba technical difficulties. Imma aħna tridu tiftakru li aħna l-spun mitriġ barniħ. Lalla ġejdi! Storja! Possibli! Illa ħali. Għalilek il-ġara. Ma laqatnix. Il-lostja. Għalilek ġara. Għax ilu sejjer mek, sa xaħna ħat ma għax daw bdew impressjonaw ruħna s-setup tal-sponsors u hekk li nagħmlu u għalluna kemm il-lostja ġejjan bit-tul tal-sponsors u mek għamel sija sejjer għax aħna ħadd ma jtina flus u jħsib jekk ħati. Le, biex għawaħal fl-spooner, imma biex għarmajna ġiex kameras, it's a whole different ballpark, u daw l-electronics, ma nafx l-alla għandhom, ma nafx jek għad kamiltu xie tip ta' affarijiet, imma l-electronics, ver għandhom feelings zar, għax ma li tmissom jabdu jieħdu għalihom, mux li fucking ma jaħdem. It's ridiculous. U da, inna sena f'dal-studio u l-ġdijt u għadu mux lest, men, taf kemm il-nejdilom immorru, għalli l-lest. Xej, manna ċans ta' xej. U qed nsemmu li manna ċans ta' xej, il-live show. Yes, għanna live show, guys. Illi beta ħajoħroġ dal-episod ikun għadda. Ġifiri nuk taħt isem il-live show. Mux ħat il-xiti kitzik. Mux ta' November, imma? Le, ta' November kun għadu tajjeb, u. Għaw, inti fil-met sarax ta' għamel. Għara ħanejdilkom di, sorry, għaxin sejna. Ħallik mill-met, ħanejdek kem jintajjeb jien. Jekk għanna l-pjan li għanna f'moħna, daħaj konna noħorġu ħġi ma tard. X'inhu l-pjan? Ma minn kanna voice call milux. Yes, agreed. Jista' jkun possibbli. Issa naraw, anyways, if that's the case, thank you tal-ġej tarawna live, jekk le għanna live night November. Mela, għannamlu brief intro b'morru sponsors, jonna għannabdu l-sponsor, neħu l-sponsors. Ma nafx intro tittabel iktar bidek, kienna fakin nejdu nofsijat, laqna l-sponsors. Imma li l-om askel ma zaħira bednilom, fakin sponsors. Aħna mux xow tana. Sotto zero, il-lum erġajna bdejna bid-donuts, men, għax kien kontet nimmissjom. Vera professional li għed tamel Max, ġiviri. Ejwa, tamel il-sinjali backstage, namlu għaddi fil-lajf. Sotto zero li uħsibna u ħajibda jirġaj ġibilna donuts fl-axħar, and mux għax marreċu, ta' ġifiri, għax ridna l-ġelat, għana fil-sajf. A2Z Electronics li uħsib l-air conditioning, ħafna mit-tek li għanna għek biex naslu, u dksfactory.com għal custom, cool custom phone cases, onlineintimates.com għal ġugarelli tal-adulti. U 5pointsgrowing.com 18 plus gardening nejdu l aħna. Kabru xina għapjan tad-dar għal-raskom. Fire and Fork, kull nar ta' erba, ball you can eat meat, €50 biss, u Black Box Pro li uħsib l-audio tagħna u hekk u ħaħsib anka xi affarijiet li għandna fl-istudio, u The Barber Room raħal ġdid li jigrum jana. Le. Ma l-lum tajjeb. Isma, da
ġa t-tini episode. L-lum le. Meta jgrum jakom, eżat. Le, proset, t-follow jan. Prosti, kemm tajjeb. Isma, daw ħafna minnhom tal-Love Island patruni maħna, ġifieri. They are big fans and good taste. L-ewwel guys, thank you ħafna tal-li ġejtu. Intom, militari, inti tarana, inti ma issa dak ma tfajt lebda tip ta' daw l-aħħar nasib emissijajt ftit, imma fil-bidu speċjalment update ma konċ nitlef. Fissa biżi. Biżi ġara, xim Ġittawt minnkom. Edinna morna l-arja u hekk. Le, għaxxie anzi, imma TikTok su hekk korrejt, imma mux t-kolli ċans na broadcast jaħs, kemm ma nkunx fil-karozza hekk u nitfall il-kom bis. Eżatt, għaxdana għal. Isma, da tmur polita, jena jgħidlek ġittawt minnkom. Għal-oxxa, għana nejdu għawek d-istat. Dana għal li għaxħeda bizi, ma għetizomma bizi inti. Kollu. Għaribdaw. Għana hilsu Għaribdaw. Mistoqsija ta' malajr. Għajdi, Iva jew l-question. Right, ok. Xiereċ. Eħxejtu fil-villa, intom? Inti ma dikx għalfej zgur t-rispondi, għax inti nafu l-xejt ħajtek għax tarras, temġu. U għamilu klepp u koll, għax xof il-villa. Għamilu klepp. Bravi. Dik l-għu needed to get it out of the way. Medna xeħna. Biex insaqsu u kol xaħġa li dejjem insaqsu l-kull gestana. Aħna dejjem insaqsuhom x'kulurit toqba ta' sormhom. Inti Mattias, x'kulurit tiegħek? Ġili. Minn Enrika staħaj saqsija l-ewwel. Ġilija? Stħajt is-saqsija l-ewwel. La, ma importanix. Skont. Skont? Għax eżempju tkun għadek, un-filodu tkun roza. La tkan ġiġi. Wara xi indien eżempju tkun ħamra. Ejwa, dik għaret, tagħmel sens. Enta fehmini? Memx, ħaddejt nagħlmek minn issa. Għaxiex ħatoqgħod Tkun kanġi għan, m'għandix idea. M'għandix idea, abba tiktab li da. Titfajdek fix-xott. Ktib li ċar, mux ħan is-sega lek idejk. It-toqob ta' s-rum. Inti xkullu li toqba ta' sormok, saqs il-patrun. Xini, thank you tal-ġejtu kol, by the way. Dak jider fucking għax jider tifel ta' 13 men, nara. Ma kemm għandu żmien da? X'kemm għandek, 32? Kemm? 20, ok, ġi tal-etata, korrejt, mux. Għax vera kif għet l-angel minn fuq vera jider zaħir, jider vera ġeħazin l-angel miskin. Asmina, ma tanċ li għandu 20. Mux terti to għammu. Le, mux terti. Ma 20 ma of legal age, tifem, ġiviri għalek ma mux jasbun nissaqsej tifel ta' 13 kurru taqba ta' sormu ma nafsi. Teknikament, jista jaxxi l-ommi. Eżat. Ma nafx inti x'interessat. Interessat, bro, b'ximot. Għax jista jek iritu, let's face it. Skont kif tiderobbok. Kodlam kullħat l-istess. Ejjan komplu. Isma, kjon għalinna li għattu tqaxru is-rum ta' xulxin. Fem li naqra, di rridu nifmuha, di rridu nindagaw naqra fuq. Intom għat insertajtu għom jamlu xina. Ara, meta kienu konna Love Day, konta rom, kolla kamumma, specialment daw kijon, bil-magna fil-but, jow fina nkollu 10. 10 fejn mandom su. Ħanajli. Imma tibda mill-bidu, jienu kijon, konna l-iktar t-nejem minn nisa u mill-irġiela. Illi nieħdu ħseb ta' nfusna bil-creams, bil-xerd, bil-conditioner. U daw fal-follex minn oxxom. La gorilli. Għasabna darba konna qabadna u darna l-gwardarobbi tas-subin kollha. U bdejna nirrejt jawhom, u mbagħad huma daru tagħna. U tiegħu ta' kien kienet organizzata x'inti ftaħta dari ħatta fwiħat fuq kollox. Tagħhom kien jisal Primark. Ħannina Madonna tagħhom kollox maqlub fuq xulxin, kollox eżatt. Taf kif? U inti minn dejjem hekk jew biex tħalt impressjona. Anka d-dar tiegħu l-kamra tiegħu kollox eżatt. Jien anke naħħasar eżempju, nħu 3 basktijiet mej, ta' xari, ta' ġismi, ta' wiċċi. U kien bħali kien. Allura kellna dijaw xidu. Isa magna, u konna nkollu, għax sax namel laser, ovvja. U konna nkollu 10, darba minnom, niftaħja darba minnom, konna din jinkjoni Selwin, konna off day, u nizliet Martina, mna nselli għalja. U ratna ġifiri, wieħed, għaxarek. L-għara għaxarek, u li għad-dog istajl, għaxarek zormu għol. Doggy style. L-għu, darba li rajna l-Martina. Once li għedin fija, zom, ixfir inti, memżon nġibu l-klip, he's admitting, inti għaxart l-sormu. Eżat, ma għax di konna preparajni għalli ħat rifjuta ġifiri, memżub.
Le, fuq il-podcast tagħna. Kijon qal inti qaxxartulu sonmu. Isma' jema, din norma. normali. Taw xaffarijiet huma normali. Jiena lab futbol ukoll man nies. Zom. Inti għatlu l-kjon, xi rajtu l-kjon. Kun il-swaba il-bot bit-toba ta' sorm raġel ieħor. Ma tkunx għax inti jkollok il-magna, tibda tqaxxarek. Isek inti għandek il-gosti ta' raġel. U ħaddaħħalli subajk sorm ħaddik daqqa ta' minkeb. Ma trix tgħidli normali u. Kif titqaxxar sorma kemm Kif tqaxxar sorma u tmur għand xi ħadd li xogħlu u għali qaxxar is-sorm tan-nies. Hekk nagħmel issa mur nagħmel il-laser tagħmel sormi. Għandu raġun, għalak xejn. Imma kif iżoff tidnimur. Hemmhekk limitati ħafna. Għandek lapu. X'kuluri toqba ta' sorm kijon? Hemm kontrajta. Lieħ toqba ma rajtix u sormu barra. Segdip ġifieri. Ma tħolx fil-fatt. U ta' Clinton. X'kuluri? Ta' Clinton. Ma ta' Clinton ma kienx tija kien qaxxar, għax kon ħejlek ma kienx qaxxar. Mbagħad ġibni qaxxar ukoll. Imma rajta toqba. Le, ta' sormu. Ta' kijon, rajt? U ta' Selwyn. U Selwyn, isma' żomm, rajt. Lost jew toqba ta' sorma ma rajt, sorma ma rajt. Jena naħseb nafx il-kulur ta' toqba ta' sorm ta' Clinton jena. Għat ma rajt, I can guess imma. Ejja, laħta xizzob. Għamżon najda ġifiri. So, daw kif t-ċiti ta' tkun? Il-bicċa kbira, isma, isma, ma indekx raġu laqqas. Insomma, x'mandix raġu. Jgħidu li Clinton. Zomma xqalli li m'għandix raġun. Jien Kif m'għandekx raġun ta' Clinton roza? Eżattu. Kiku għarkem taqta fuq l-isweda. Kwizza reklam tal-ġelati, għanna bil-ċikkulata. Tazzisa. Eżat, għalek għaddej, l-gu. Ma ta' Clinton ma nafxu. Selwyn kollu ta' tuż sormu, ġifiri. Kollu ta' tuż. Aħna di ċajta ta' Clinton. Għamilna xie 4-5 sijat production meeting biex noħorġu dal-skript kollu. L-iktar wahda li rehears jajna. Sorm Clinton. Toba ta' Sorm Clinton, di ċajta. Għadu għattilom li rehears jajni għaddi. Għaxdin l-iktar wahda li għandek ġifiri, inti għattajt li ila xin 10 toqba ta' sorm. Inta mill 5 sijat ta' production meeting fuq toqba ta' sorm. Eja. U U Google Photos u images u għalla ħares kontaf xnaraw aħna ta' waqt il-production meetings ġifiri. Ġiri tħad video. Aħna literally darba tellajna toqba ta' sorm fuq xaħat fuq il-television li għataw parti fil-crew jgħat maħna maqut il-lum. Ġifiri, kienem guest li actually raw il-toqba ta' sorm xaħat minna. Għarax xinkwita. Le, tej, zgulli le. Zgulli le. Tista' tellaq il-punt teġa. Tista' tellaq, siba ħantellawa kif innox minuta nitkellmu fuq. U le, ħatqot it-tella toqba ta' sorm. U le, għax ndumu l-alla vera biex nsibu għal-spooner. Jax id-dwej. Għan toqba ta' sorm għandkom? Aħna? Għana 1, 2, 3, 4, 5 ġifiri. Le, għanna wieħed. Għax nejdu għakifin, meta tkun bezzul mennu fil-Covid, juħorġu lek xaħġa mit-toqba ta' sormok ma tkunx taf xinu. Per eżempju, l-ewwel darba laħarġu l-molliti fil-Covid, men. Vera? U kelli fucking nibat trid. Għattim messaġġaħħom għamil. Ma jistax ikunu. Affarijiet imbarazzanti. U da kien ritratt li bat it-tabib. Da BJ, ma kxiftik xapposta Ma kellek xi ħabib tabib jgħix miegħek u tiċċekkja lek it-toqba ta' sorma kif jew eżempju l-mara. Mara ma tifhimx imma. Ma għambilet il-messaġġ naqra l-mollita. Inti tgħix magħha. Le, mux għattejx maħħa inti l-Henrik, entom mux għattejx. Flimkien nkunu, inti tgħix maħħa. Le, ma tgħixux flimkien intom. Kull-jum flimkien. Kull-jum ma ngħixux xejn. Issa jekk tiż-żewġi u whatever jew tgħixu flimkien, inti jekk ikollok xi ħaġa ma toqba ta' sorma ħadd mur turija lil-Henrik, amen. Żgur. Ġili ora jdira toqba ta' sorma ma apparti. F'marda, kollok sormok marri. U tara eżempju, anka toqba ta' sormok għarri ta' żgur l-ommok. Daħħalek suppositorju, eżempju. Ejja, l-ommi, orrajtu. Ma l-għar mux l-istess. Zom, ħamlu ċara. Pala tifel l-ommok, inti għatmaturija toqba ta' sormok.
biex iddaħħallek suppositorji. Ikolla bżon taraħilek biex iddaħħallek. Jekk inti għadek sissa turija toba ma! Għandek Panadol, suppositorju! Problemi għandek ma t Close ħafna, mammi. Close ħafna ma biex daħsek. Jina nishtiq nirrispondi l-ritrat tijak fej inti li xismu. Il-xismu għet jedu Jew maħmuġa dik it-taqba ta' sar mi qalb ta' ma. Ejwa le, bella, da bżonn nibdu nġibu ruħna naqas jew ta'. Ma nistax nagħmlu għadha l-affarijiet. Dik war Indien kienet dik Indien maħmuġa kienet dik it-taqba ta' sorta. Dika xi session irreferu fl-abna, naħseb mhux Indien. Madonna x'panik. Xarba kienet. Oh, pleased to meet you, Enrica, by the way. Etti hu pjaċir. Il-program patruna il-program samniħ f-sections. U l-ewel section hija daqxej iktar żgħira fuq Mattias. Għalek fuq it-toqob tas-sru. Normali tabelhom dawn l-affarijiet. Mela, let's go to the first normal question of the day. Kif kienet l-esperjenza? Nofsija fuq sru. Għattu pjaċir jow. Ħalla meċċajt, it was a good experience. L-esperienza kienet esperienza li sabiħawis l-ħar mill-ħar, għaxrit esperienza li għettejx ġovilla, sib kollox li, xaru nofs. U speċjalment jina mbatt sibt il-mat, ġurnata wara li tħaltu, wisni bqajt miegħu. Mal-lowelek, kint fajtu t-xilja. Jintħalt il-ħamisa, id-daħlet il-ħadd. All right. Kont hemmhekk mill-bidu, mbagħad id-daħlet wara jumej. Il-ma qabel għamela. Le, xieġifiri. Kunu kopji, kienu 4 tiem apart, mela l-għura kien ma xatiħor. Jumej. Today, sa xuma kellom. Ma kijon. Ma konċ il-bot. Ma kienx hemm. Fluff days miegħu kienu, tiġifieri. Fluff days mbagħad nkunu separati. Eżattu. Mhux ħadd edinna ma minn kont qabel għax ma ngħidux. Ma Vanessa. Ma Vanessa, jaħont. Għax intħalta. Vanessa Spanjola, għajdra jena. Jintħalta, u jibdew jazluna huma. Eżat. U jinspiċċajt ma da, għax huma l-ewwel jazluna n-nisa, mbagħad kienet bil-public. Ok, public vote. L-ispooner jaf, intom ma tafux ma rajtuħx. Le, Taħx tikdeb issa ma rajtuħx. Le, ma rajtx ħafna. Jien ma rajtx xej. Tara ek titkun, tammetti l-żbarijiet. Le, ma parti ċaj, għalija jien nistanajt l-izbaħ esperienza li kienet ħajti, kif kienet esperienza tal-ġenx, għal-semmek, ħafna. U ġifiri daka timmissjajtu xi ħaġa hemm ġewwa ġewwa ma jkollkom xejn lentom bla mobile iż-żabħat tagħmlu bla mobile. Onestament, xejn qabel ma tħalt jiena hekkat li speċi li iktar ħansib diffiċli biex naqtam mal-mobile ma naħseb. U biex ċempel id-drug dealer biex ġiblek id-drog. Biex hekk se però ġew. Ħaġa li ma missejniex iktar nasef familjari u ħbieb immissejni. Ġew ma timmissja xejn ta' eżempju, jien kont ngħidilhom min rabaħ il-Champions League. Sempliċi, m'għandix taqsam ġifieri. Inti sabiħa x'inti ma jkollokx kontatt ma' barra, mela titu ma tiġ. Kontatt ma' dawk li għandek hemmhekk u l-istess ħin, eżempju jien kont ngħid fuq season 1 ma' daw kif jisiru daqshekk close. Imma titesperjenzaħħa biex tkun tafha. Hemmhekk tiġi close immensa, ġifieri extra. Meta taħra? Eżatt, jiena X'sob tagħmel ġast toqgħodek? Le, għandi oħra dik hemm oħra, dik għandi oħra. Kienu jintafaw. Stelu inomat. Immarru, taddimi qoddim il-toilet, u tismaħħom jgħidu, Henry. Nizla eżempju konna jgħidu eżempju konna jgħidu konna jgħidu eżempju. Up, nizel Henry. Nizlet Martes. U bħal eżempju d-boss, tgħid mela traffic il-Marsa. U darba minnom kont dejjem minn qoddim it-toilet, tismaħħom jitkellem, tgħid imma daw x'inhu mej. Martes mini. Plus li m'intix iżżomm f'moħħok ħelli aħna jkollna l-mikrofon. U l-mikrofon ovvjament daħlu ma' fit-toilet. Il-production kienu jismawna jienu serwin għaddejn. Qatt ma ġabu xejn daw minn dal-affarijiet fuq il-toilet kif tiġibek fit-toilet. Jien naf. Ma tajjeb iġġibu l-bib magħluq u todu tparlaw fuq il-koko. L-appuntamenti jekk jaqbdu wieħed ieħor imur miegħu anke jekk m'għandux. They planet ġifieri, bromance. Ġieli, ma tinżomma ġieli, għax niddeħ ħanejdlek. Jiena ħanejdlek jien. Għajtuna ħażin ostja. Jiena il-nifraħ illi ħajkonna at least naqra preżenza femminili wara is-sausage fest li konna u hekk. All right, il-nifraħ ġimgħat kbar.
ġejna u l-ewwel fucking nofsija fuq il-gays u x'jamlu l-gays hekk benna fuq top ta' Għadna askellimna. Program gay għandna issa. Askellimna fuq gay wieħed. Jina, onestament. Imma affarijiet gay għaxallu sormu. Ġizdob. U għajja fit-toilet flimkien. Inti għawjat? Ija, le. Ġgeja. Inti għawdek fuq il-vibe? Le, zomna, ramen. Ġgej, zaħna ma tkellimna fuq l-ebda gej ta' ġiġ tgħid li mhux program gay għandna ta' inti taqbel mi jgħimen jimbisjed f'sikti. Program gay xi ġifieri. Qed nitkellmu fuq it-toqob ta' srum tal-irġiel. Inti bis-serjetà. Inti qed taraħħa gej, tsarħħa ħbiberija. It's friendship. Le. Le. Ma tagħmel sens u. Ma konna isma' nerġa' ngħidlek kienna bond tajba mġew. Emmek xarru nofsem ġo jisegilek disa xaraw barra. Għandi ħafna. Mux ħanejlek t-esperienza ħemġu. Għax inti mux ħat-esperienza ħa. 100%, eżatto. Ġinti għattej li jena u xatijon ma nistaqat nkunu ħbib daqs kem inti ma kijon. Zgur. Tittame xarru nofsem. Għax emmek ħanejlek ismani jena l-ommi eżempju close maħħa ma naraxix 24/7. Emmek tamel xarru nofs 24/7 torqot tinħasel kollox. U mandekx distractions u għallu Fl-istess jena 24 hours neħx mal-mara ċorta no boda. Bitfall kollox. Ġejba. U meta tiġġieldu, per eżempju, jew intom it-tnejn, meta ġilittu, żgur ġilittu hemmhekk. It can't be 24/7. Onestament qatt ma ġritna, forsi konna. Vera. Hemmhekk ħanejlek. Xi trid tiġġieled? Normali. Hemmhekk konna ngħixu ġovi. Le ħanejlek għalax, hemmhekk konna aħna eżempju konna jien kont interessat fija, kien interessata fija. So ma kienx interess minn diħel, so konet ngħixu ġo villa. Jitemawna, eżatt, fuq television, ma sħabna u mal-pool. L-unika ħaġa li kellna forsi kienet daqsxejn meta kien jidħol xi ħadd ġdid, għax hekk xi ħadd minnhom jażilna irdu ninqalgħu. Tensu tkun tens tu. Iktar mhux issa ġlied, jekk eżempju kienu konna xi ħadd u konna nitkellmu qatt ma ġlied nimma. Emmek ismani, emmek ma tiġġilix, le, ma fizek jena niġi. Ġibulek tider, zgur. Jek jena niġi najt. Aħna nġildu, taf fuq xiex nġildu per eżempju. Fuq xtaħseb li nġildu. Fuq xiex, eżempju, jenu kjon kena xenajdu, eżempju. Ma fuq xiex, jena fdej l-eżempju. Fuq kem kien tajjeb l-ostja ħallejtu dak, jew eżempju kif jek konna mill-platt, eżempju, jek konna mill platt tikel. Inti dan taf li huwa business. Dan tana, bajtu bacon, ġvirijiet, not just a podcastek li għettara għajħam morru. Kem, f'kumpanija bħal tana, fuq ix-taħseb li jkun il-ġlied fuq il-flus? Le, da fuq ix-nġildu għana. Xtiktebu? Laqas fuq dak ma il-ġildu, pjuttost il-ħin kollu naqblu, li nġildu għana fuq affarijiet u ġliet, il-reduħ post. Dak, għana nġildu fuq per eżempju, Braveheart mux Mel Gibson ħadmu. Ummeru l-xulxin. Ummeru, kuħat imeri. L-lum eżempju għam Google, tikteb? Xkontu tamlu fil-villa? Ġast toqdu t-meru Għax ma konniex daqsek, ma konniex naqalaw daqsek bla sensati minn kiteb Braveheart. Tista' saqsu l-benka mil kien jgħidilkom dak. Għana qassim ma konna nkunu nafu x'enu. Ma tkunx taf. Asħin. Imma xkelkom, imma weħ, għas encyclopedia per għax intom dertu li. Dertu li l-encyclopedia. Kif dertu iskom l-encyclopedia ta' fuq Inside Out, ġifiri, blammenta. Ċejtilkom li għetjaqbat ma'kom l-ignoranti ma fimtu wiex, għettamlu naħħal-kjon. Ignoranti, l-ostja kull ħagġejħur per l-għandi. Xpariri, għettu għaxin konti maħabda pariri. Min kont tipo sorti. Int kont jisek il-dadi, il-terapista. Jena nħobb jiġu ħbibti għaj kollom zon pari, nitfa l-affarijiet, nitfa ruħi f'postom u għek kont jom pari, rek. Jien kont sorti għadu, tfajla, tipo kont interessat, tfajla, kelli interessi, so. Already, u int l-istess ilu bisri, taf kif? Eżat, mużaxakka ċanejdu isma dikkara, eżempju, ma bnejx naqas ja drama, madonna. Kelli drama, xorta. Eħx kem kon nibni ta' posta jenajt li dikanda sifilis soqt attent. Kelli drama. Kabbara u. Minn dawle. Ma minn ek dibt, mux dramu. Ija, ma drama, xente toħloq li daw. Dakat missu xax. Blades dak.
Kiet, Aħbab. jaf season 3 uħdu għadi. Ma bil-lik tal-lik jajtu. Marakel. Isma, da suġġett illi ma kienx hemm problemi ma Rakel, ta' ġifieri. ċek, jon l-istess għal. Dunna, għja ma ġarej, għal-verżjoni ta' Kenna momenti fej forsi ma qbilniex, ma kienu konnek ma kulħadd. Imma mbagħad naħseb aħna konna mill-iktar tnejli. Jekk għandna problema magħha konna morru nafaċċjawha. 100%. Isma' hemmhekk apparta ħaġa oħra. Konna niġġieldu ma' kulħadd, imma terġa' tirranġi sek bħal aħwa wara 5 minutes. Ħaġa oħra hemmhekk. Il-programm huwa 45 minutes. Minn 24/7, impossibbli ġib. Kull ħaġa li tajt għal-production. Mux hekk ġibu l-high fives u hekk ġifieri, ġibu drama u ma u għalek. Apparti, imma ovvjament, jaf eżempju, ġara xi ħaġa jenna fil-li ma ġiex tidarx ma ġiex importanti, ma mbagħad għala xi ħaġa aktar serja. Ġabu li. Eżatt. Imma ovvjament, tkun taf, daw qed jgħixu ġo villa n-nies. U programm huwa klek kwarti u daqshekk. U kwarta heads. Eżatt. Mux ħatkun ta' feżat. U l-inna għatma sponsorjaw xej, ostja. Esseket mud bil-ġuk. Nakka kienem għajdut, ma nafx kux vera, li il-villa mibnija fuq ODZ. Issa jenna. Kif tispelli ODZ? Nidħol li għadi. ODZ, Kan nidħol għadi. Di kienet iċċajta. Literally di kienet iċċajta. Literally di kienet iċċajta. Xil-lostja kienet. Aħna ħanedukaw n-nis kif jispellu l-affarijiet. Għax n-nis jgħiduna li aħna mux edukattiv pala program. Għawra aħna ħanibdaw nuru n-nis kif jispellu. Ħanibdaw bil-ħafif. ODZ. Tajba ġibta. Ritri għaf nixrob meta kunet namel production meeting. Da' sekk, tajba, imma, għan sedin fil-tema tal-ODZ u whatever. Aħna wara takjon u rajna suċċess kbir li jagħmel il-news tiegħu, il-news section tiegħu, aħna ħadna over. U għamilna Bab News. U d-darba għamilna il-Kif Demikoli, il-prezentatur tagħna, the-newscaster, li dana għamel section ta' news ġifiri bazzikament fuqkom. Fuqna. Kolla tmut. Insemmilkom eżis telespettaturi u nilqakom għal-bulletin tal-aħbarijiet tal-Ingliż bil-Malti hawnhekk fuq Bajtu Bacon News u naturalment mal-ġurnalist bl-ikbar Zopp. Min Ruta Majra? Zoffox Ruta Majra le. Miegħi, Kif Demikoli. Kif, Demikoli? Skont riċerka li għadha ma saritx, 99% tal-ommijiet Maltin jibgħatu tfal tagħhom training tal-futbol propju għax ġew pajjiżna it-tieni l-iktar professjonisti li jagħmlu flus huma l-plejers mixtrijin din l-informazzjoni għalkemm totalment inventata tixħed daw l-ikra fuq l-isport. U turi biċ-ċarka huma bla bajt l-awtoritajiet Maltin biex fl-2024 il-plejers Maltin jaqalgħu inqas minn dealers tal-coke, rappreżentant mis-setqa li preferi jdaħħal sikkina ġo qalbu milli jgħidilna x'ismu. Maħna ta' Bajtu Bacon News li dan l-istudju juri li min ibiħ il-coke jgħix ħajja tal-ostja waqt ħafna mix-xogħlijiet l-oħra l-ostja mhux tgħix ħajja tal-ostja. Naqilbu għal paġna agrikola wara l-prestazzjoni tat-tim Malti fl-aħħar logħbiet l-MFA jew kif nafu aħjar bħala il-Mina League Football Association ħarġet direttivi ġodda t-tim li fissijat li s-soltu jqattaw training issa se jqattawhom fl-LEI jasqu ġiewa ta' età varju kulur varju se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema għax dejjem aħjar nitfgħuhom fl-arqa jiġbru l-patata milli fil-ground isoffu l-ħjaru. Il-Ministru tal-Agrikoltura flimkien mal-ħabib immaġinarju tiegħu issapportjaw din l-iskema primarjament għax mhux ħirġa minn butu imma kif ukoll sostna li ħajara kif bl-istess coach innifsu jista' jagħmel l-aħjar coastlow tad-dinja peress li mhux xejn ħlief kabboċċa. Bir-rapport tiegħek il-liba li rapportatlek li sejt il-asorma. Immorru issa għall-Parlament. Il-Gvern u l-Oppożizzjoni għal darba qablu unanimament fuq il-prezzi ġodda għal Premier League Malti 2024 u 25 u kemm dis-sena għandu jinxtara it-titlu tal-lig. Għalkemm sissa l-prezz eżatt tal-lig għadu mhux magħruf, rappreżentant
rappresentant tal-gvern edditni li għamilli bomba jek nikxef xismu assikurani li għakem li jtjaraw l-alla id-daqqa mux wahda li ma jiflaħx Portelli. Waqt jagħmel promise to Jesus magħna li kull president għandu dritt jipprova jixtri lik, jekk wara r-rebħa mhux lest jagħmlilna karru jista' ibbusilna l-bajl. Is-sorsi li forsi jafu xi wħud mis-sorsi li jistgħu jaħilfu li semgħu xi sorsi jgħidu li l-MFA issa drati kollha street parties talla u lesta tpattija kull tim li joħroġ iċċelebra biż-żobb ta' twiebet propri kif pattewa lil Bell. Talikom bl-istorja vera dak il-giddiem. Il-PJ il-soltu, ostja, Ostja. Kif qasamni kuj? Proset, eżat, bem xej fuq Mattias. Qasamni. Għadana mxi tlieta li missi jgħat fuqek. Sadana Mattias, ma samma xej fuqek. Tijak supposta xin futboler, full on fox l-MFA kien. Imma ma rridniex insemmu, kien tifhem biex ma nġibukx li inti t-ixtara jew Kemmu maħel wejn jaddu l-ek, mux ovvja li meta jisidu jkelmu ovvja, jkunu qed jikdbu ostja, ma tħossix inti tħossaw. Għax minnu veru s-soltu għek jgħidlek ta' Iva vera. Xtrajt il-bira jina, tawni ċek ta' Kristu. Isma, għal-bidlu, tikka zaħra s-sujġet, xinek jilkom labtitek, għat li tkunu bejniet taħxu? Xini xaħġa li titfik li l-ek? Xini xaħġa li titfik. You turn off, stipo, ma waqt il-proċess, waqt najdu. Per eżempju, jiena, il-mara għanda vizzju. Tkun fis-sodda, dik maħalliex. Imma meta nek nibda mbaba sawek, għanna men tgħid li għandi pipi. Il-ostja men. Ma tmurx qabel. Ma tmurx qabel. U jew tgħidili, aħjar ma tgħidli xejn, tgħidli ħammur nġib ta' tsilma. Jew eżempju taħbar si orgazmatu. Teħres fuq hekk qed jgħidlek da. Mela żomm, inti għadek baba sar mara hekk. Ma tmurx fer folon, inti għadek bil-warm-up u bil-ignition jew. Eżatt, da jitlob fuq hekk u jaqbad jaħxik hekk għodu blues inti tagħmel. Jiena nidħol fuq is-sodda għalla bżobbiri edda, asna għanu Poġġi, medilejja ħanaxxu marajrejja. Tiġi, tamil it-nejjek għalli għalla forsi jaħdem u jaħamorru. Memx ħafna romance u baby, u ekta. Inti tqod is-saħħan, kif iżdob festival ħin inta. U m'għandux ħin u bad għalli għadha. Ok. Inti bitfall, lej, I'm unemployed, għalek, tamel sens. Xċilu vibe. Ostia, ġintu għajja ta' program. Da jitħol fil-besta Patrick Swayze, jitħol. J.D. Patrick Swayze, jgħod jgħamil il-klejjek. Tiri kif kienet id-diska? Isma, apparti ċajta. Iġrintom tiġa edin f'dil-fazi. Jena li kiet najt. Għali, iġrinti t-tisimaw xinu jgħida. Jena rajt, jena mela. Nibda bil-motor. Għandek 55. Ismali, joker. Uncle Maggie. Da qed jgħidlek id-direttament da li da Romans ħajwa qafaġri tiġa pjanat li li għala 50 da ħajjirbek u jdakħalu lek mal-ewwel. Anka tkun qed taqra ktieb alla xejn. U tibqa' taqra ktieb. U tibqa' taqra ktieb. Hekk sabiħa. Ejja ħamorru, ma jkollokx biżejjed ħin, għandha kollkom it-tfal jekk tispiċċa whatever, jekk tridu whenever. Bit-tfal, maċ kif ġejxilek, vera, princess. Ejdi mux forse meta tmur holiday, eżempju, għek. ċini? Meta tmur holiday. Holiday, le, diffiċli, għaxem il-libat tifel fil-kamera mija. Forse mar wahdu maħħaw. Eżat. U zammetulu. Inti għaw it-tifla tijak. Zom. Tewa? Jista jkunek. Meta naħħalli sifirt. Issib kien il-twadbu għem it-tifel u. Eżat. Fair enough. Naħseb, ta' minn meta naħħalli sifirt. Ilu, ma għalek inti għalek, x'da kien arki l-axħar. Sejjer zbaljat, Intom conservative lovers, as in l-antika, intom it-nej bis, memx threesomes u swinging u għek, you're open to it, tipo, these things?
Xej. Waqt li din flimkien. Eżatt, għax jena naf min għala zobbu daqsmija, edin flimkien, joqodu jmorru l-parties, u joqodu jeqilbu għal xulxin il-party flimkien. Isma, jenna. High five u jmorru d-dar. Ej, le, dismajta, anke l-ħabib tijek, kemm tokens. Crazy. Bit-tokens. Ħabib tijaj. Tokens Il-taqma għahda. U għaltlu jien għandi 4 tokens fis-sena. U l-raġel għandu 4 tokens fis-sena. Jistaw jeqilbu 4 darbit fis-sena. Għanna mela. Għedin il-quick save. Għandu standard operating procedure jista jibati li b'ximota xinna di abord id-dar, Di naħlif lek dismajta konna din post partikolari, ġifiri. Stija. Għaxan l-spun hello għaw, naħseb jena għaddi sepp jaxin miegħu. PDD style u għek. Memx swinging u għek. Imma li aħna le, zgull. Fil-mutual, fil-senxin il-kelma, monogamous bejnietkom u daqsek, alright? Mela, aħna ħantukom il-ċans. Tesperimentaw naqallum. U ħantellawkom ritratt tijaw. Issa, għaraw tħossukom xeċitati f'dil-lobek, tħossu eċitati tkellmu għawaraw. Issa ħanrukom. Għalli forsi t-introduċijilek, Enrika, di, fenta swinging. Dil-loba jisima? Ejdilom. Swinging dong. Swinging dong jisima. Mela, ħanrukom kopji, li tridu t-deċidu, jow ħat t-swingjaw maħħom ġifiri t-ilbu għal xulxin, inti t-mur ma' Enrika, jow ma' namma l-lossja tridu. Dak mux Selwyn. Le, Edward, sorry, mux kolla l-istess. Edward. Kolħad gustuż. Hopeless case. Kolla kemm intom gustużi, kolla kemm intom bit-tatuż, x'id ngħidlek? Kolla naqra ħamalli. Le, mux madana mux ħamallu. Edward ħamallu spiċċan batu. Spiċċa. Għaxum bad emalgaru ħomana. Ma da slima, le dak it-tip. Ma xorta dik id-dawa bil-Malti, ek. Dik id-dawa ek bil-Malti. Fimtek, dana minn Blue Bar upgrade għal Lazy Corner. Eżatt. Sal-axħar ġveri kien mkeċċi mill-Lazy Corner. Eżatt. Anka mill-Lazy Corner. Imma tidu tażlu, Edulna Iva jew le, kiku kelkom. T-swingjaw, T-swingjaw, t-elbu għajek, t-njexilkom t-morru ma' ġorġin jew xej. Edward Gustus. Edward Gustus. Ġveri, Timmur mill-ewwel. Ma tixtieq. Għandi bżonn answer minn għandek ġifieri. Le? Le, you don't swing, le? Le, xej, memx. Dan għal-firiet ngħidlek jiena hypothetical case. Ma le, għallunna le ġifieri bħala kosti. Tnej taqblu li le? Jisom li ma taqblu li le, ma tagħmlu biex, għadda kwit. Taqax dal-liba jixtieq. Le, jiena ta' Edward Gustus. Edward Gustus, vera Gustus, so. Din istess bħal tal-ovja betet Edward Gustus mux ovja li għalija għettejt ejja. Jena nixin kun naf kiku xuħan, dak kun nixin naf, ma t-maċi xuħan tam possib. Gerard u Valentina. Gerarda u Valentina. Daw le? Isma, nġaxjad ma fimċ il-lob, ġveri di għeda, jek niġu. Le, jek niġu biex niġu. Ħanibdaw. Erdu nazlu kopja ġveri. Ħanamluwa kompletament ċara, eżat. Dini għal-lobba. Nagħmel forsa magħhom. Eżatt, ġifieri. Hypothetical. Bażikament taf kif nagħmlu aħna hemm smash or pass. Ejja, fil-eżempju fil tkun taħxil li fil-tkun batteġ il-mara hekk tajt inti. Trid, il-mintażel biex tagħmel. Tridu taqblu bejniethom konsensus jekk intom lesti taħxu relazzjoni ma' daw. Mux ċajta! Għajja ċajta fajta! Għarret, Għatma malabti jenna fuck Mary, xinidik, fuck Mary. Snog Mary Pie. Snog Mary Pie il-pulita. Fuck Mary Kill. Għatma labta dik. Ewija, ma għatma fuck Mary Kill. Għatma labta. Biex niftemu, l-estinkom t-provaw forsi miegħu ma' JD? Eżatt. Zgulli. Dik zgulli. Dik zgulli, proset. Essa, nistaw il-komplu. Issa, ekk ikun hemm David Beckham u Victoria Beckham. Forsi xaħallilkom il-wallet t-zgullu xilira u t-morru lem. Tajba ftemna. Morru ma' David Beckham. Swinging t-parta. U swinging t-parta, ċfiri t-sek, tajb. Ma' da. Tamlu għam ċfiri, they're a nice couple, jena kieku koll il-marati għej. Nejdila li morruna, għana, għasid nihduna għapjaċir. Daw etnej għustuż, morru għajja. Eżat. Daw għaraj, daw għaddejna. Daw approved. Eżat, dakka tista tamillu l-kondom base, ninu jizomom l-għed. Dakka jira l-osko.
Tkellem il-face of Oral B alla. Għanna sninu isu taħraċa Garigora. Isma tiegħek jienu qabel. Trejku bin-nies. Ma nistax, vera, ma nistax. Ta' ostja. Ira Losko u Sean Gravina. Xon, ġil-ġimmej xon. Mela tafa toqba ta' sormuda, għaxxartulu xid-darba. Rajtu jenħasel. Għaxxartulu lemma. Rajtu jenħasel. Well, this is Kem nishtiqna raħin ħasel ostja Sean Gravina, mux bil-bekli. Kemm intimidanti. Issa nejdlek fejn u l-ġim? Ma nujt ħanek fejn u l-ġim. Inti barra ħatistenni. Di kopja tajba għajja l-ħares. Di għarajtu kollu. Issa għut kapelu. Di ta' deborti ju. Min wadbu. Morru. Le. Ridġal. Għabbu kbir. Di għasli kiku Frida Herman. Għax kiku jorqodli b'Herman. Għabba Herman eżatt, taraħem. Di nasepina. Iktar simpatiċi. Jena naħseb mitnej l-oħra. Iktar kurjus nara xieġri għaw jena, ħankun onest. Ġifiri inti għattajt l-iktar looking for xieġri bej Herman u Frida mill-li bej Valentina Rossi u taħħa, jew Rosco. Għax tekka tal-oħra inti bota, it's expected, dana. Mara matura bħal Frida. Tejt inti tarbtok mal-ħajtu. Mera li jor, isma' Frida mux bil-bastun ta' da' Ma għalina għandi 24 jien. 21. Dik iġġennek li l-ek. O le, dana flok lub jużaw xi stuffat tal-fenek. Zajdlek u xaħġekku, ġifiri. Interessanti, so no. No, jille żgur. No. Jibma naqbilx. Di tajba, Dil-kopja solidu, għeja. Ma nistax nejn, l-għallax fuq il-Prim Ministru ħanej. Isma dikjara, di ħajwaqqaf il-podcast. Le, dan għansi ġjaw jġbdu għawa il-film da. Le, xiexifiri. Jena kont ħanajt, s-sanaraw l-ħallu li naħsibba sewa I'm not thinking straight. Imma jena lesna nħalli Robert jaxxin f'sormi biex. Biex ikollok ċans ma Lidja? Ħabba Lidja ġiviri. Ħabba xisħana, ħabba Lidja. Lidja. They are, I think, by far, pala meta jiġi the prettiest first lady, first lady Prim Ministru l-qatrajna. F'dil kopja jien naħseb jien għawdi liktar. Naħseb ma forsi oġbok ummu. Le, out of his league. Isma, ma Prim Ministru kien jitrenja. Mux out of his league, ma nitkellmu fuq il-Prim Ministru. Inti zgura, rajt? Zgur il-podcast ta' dik tidu. Mela, le, dana jiet, aħna din għamlu reklam ta' veri, kem najdu kem għandu familja sabiħa. Eżat. Inti għetlu kem taħxuru, mar. Jena meċċej minn dana, dana ġeba jistaġġeb u għet nħossa xaħġa tol-qot taħt il-mejda. Jena għatkawt ħafna. Xiktar. Imma, dik minni laħan. Bernardo l-tija, għax ħat ma jaf minn il-mot. Jima xur il-bara ta' Bernardo ġifiri. Aj, bosti għalbi. Ma nafixu, le, zgur. Daw il-bissi kelmuni, tajjen. Zgur li le. U tal-li għamilna dil-mossa. Il-Fraben u Spencer, daw ta' dusja pjaċir maħħom. Il-lostja Fraben. Partu. Palissa ta' fxietu bakkarni, etna raw series palissa. Daw ta' Menendez. La, semmejtu li jintkom missjoni. Missjoni mjaxi t-tifel, Missjoni mjaxi t-tifel, tajba. Aħna, la li menni xaħna, għamilna program siħ, għadman sermajnija, ġil Mattias u tafaħali l-Spencer mjaxi t-tifel. Jaqdik. Li jmiss tidleġ, da. Le, ta' mux daw bis-serjetà le. Mojra għattu sa' marida. Alla dik mux marida, dik mejta, menna. Le, marida. Jiri ta' karozza. Le, dimma gravi. Le. Titbidlu dak il-ritrat spuna. Alla le. Daw kopji, le kopja miskina, xmajra vera ta' mel-xola. L-ostja kif xammu. Maċi tajba. Xammu, ta' t-nifki. Jiva jew le?
Le. Peppi u ħabsi. Jiġġiet għal-ħabsi. L-ewwel ħabsi. Jek tridu t-rispondu, mux il-punt li t-rispondu fi għad il-bit. Enrika, u għeja, il-ħabsi tajjeb jgħat tal-oranġ. Għazar wieħed sabiħ. Il-ħabsi għarajtu. Mux ħazin, imma la jem liħor tkun li. Kun problema li li għarajt. Liħor jgħatka. Ma nistawx taqqa, Xibtek smura! Lost judgment, sorry. Il-fulu ċiniż, le! Tassumu le! Imma dik kopja famuża Maltija. Tintja Matriċ, it is a famous Maltese couple, infamous Maltese couple, ħanajdu għek. Dida, kopja bomba, u daw. Frida u Herma simpatiċi. Mela zomma, xissa erġajna irkuprajna ftit u erġajna ġejna f'postna. Għax dik l-aħħar parti ġenna naqagur maw, konna ħana għamal artu naqaw ħazin. Issa, mela kopri. Aħna kellna mistoqsija u teħxu fl-imkien, tulna li le. Jinġili teħili ta' di Imma kiku kelkom tibda teħxu fl-imkien, ħopu li xi darba t-nassum if things progress biex teħxu fl-imkien. Kif taqsmu ir-ruoli id-dar? Inti per eżempju il-platti fidejk. Ara, fil-bidu sajjar li ju, u sajjar tajjeb. Platti tindib. Il-ħasil, il-ħwejjeġ, it-farfil, il-modija, toilets, kollox fidejk. Sawa? Le, mux hekk jisir l-affarijiet. Isma, Digina taf kem tħabad biex nġibu bil-daw it-nej. Ija, ma... Għalix ħajkolli naqta nofs program. Le, għax issa ġibnijom, ma nix bżon nġibu għabik, tarix veri sajda għarat nċajta. Ugwaljanza. Dejjem. Kollox equal, Xlif l-sports, għax mbaddika. Isma, apparti Apparti? Taħsar il-platti dar inti? Jena. Ġibbasta tejta ugwaljanza. Jena mel aktar affarijiet importanti. Tipo, nqassam il-flus u hekk. Għal tejta l-ugwaljanza. Ugwaljanza, raj. Itkun tamel inti nasumi, fil-household, l-appart importanti int kun tamelhom le? Bħal importanti, ju. Importanti fidi. Mux l-affarijiet li tagħmel Enrika. Dawk affarijiet l-importanti tiegħek. L-importanti fidejja. Inti. Għattoqtlok. Għattoqtlok. Kem ħajkollok komments ta' isma, kollok komments ta' nisa għandhom 50 l mizzewġien. Issa di ħagġi li di xaktar ċantalla għaxord biex nqajmu balla panik. U ħatmu ħajara eżat il-program, imma fil-verità edha, let's face it guys, għala you rule the show, jena dar il-mara nafsu mill ankinti. Eżat, nidillek li jena xie boss ta' ximkien. Għadamlu fucking ċara. Inti edri kebba sħabek mux normali. Ġifiri. Għax daw batunna klip bil-voice notes li bdejt nitlobom jena. Illi daw pretendew illi inti s-suqsew. Fem? Għada mattija mux ħaġa normali. Li xiex? Jena fimtu. Inti għad bil-delay. Inti għandek delay kbir ġaboħ, okid. Uħsbeħ għad fimtu. Wara ċajna għabilt inti. Da għed jgħid li n-nisa ma jisuq sew. Le, stenna. Eżat. Ara jena naħseb fl-opinjoni tiħdi il-maġġor parti ta' nisa insuq tajjeb. Imma sibik polizza. Suq tajjeb. L-ikbar kumment sessist li ħarġ dal-program u għat Enrika. Għax għabbettiet ħdej ħafna nisa jiena nsuq tajjeb. Vera jew li. Tal-kumment sessist. Tal-irġiel jimmaġinaw li n-nisa ħajoqgħodu isqulek hekk ma li sejn, mhux hekk fil-verità kulħadd isma' ma jfissirx illa xi suq
Bissit l-ura, b'nuċċa li fajnejk u jessu tajjeb. Mux għax jissuq seksi. Isma, ikkumparata miegħek mhux din il-bota. Jessu tajjeb ħafna u. Tajjeb ħafna. Billi ma nużax indicator ma jinfisix ma nużax tajjeb. Ma dikx għalfejn tikkonvinċina, bro. Eżatt. Intom miskom għadkom lejn. L-indicator xinu? Intom miskom. Accessory żejjed. Eżatt, dak Christmas light l-indicator. Dak waqt il-militi Indicator. Naqbaz bizdi kol pija xejju. Intom miskom għandkom lejn għalikom. Min in-nisa? Bike lane woman lane. Jena l-problema tiegħi mhux biex issu. Li sleeping police ma naromx kemm fid-dal qas fid-dlam. Appunto, ma jkunx hemm sleeping police. Sleeping police inside. Ma jkunx hemm sleeping police fuq dak il-baq. Ġifieri minn ħajkun passiġġier miegħi jew fuq wara biex jibqa' diħel ġasta. Ġifieri, ħabba sleeping police? Ma dak għax is-suq reqdin intom in-nisa għalhekk hemm sleeping police biex tqumhom ir-raqda. Libastja biex terġa' tiġi f'postkom tipa. Jien naħseb mhux ħall-ispida din daw kol-jom. Eżatt, biex jiġu. Di wis. L-sleeping police għadhem tibqa' ġejja bil-100. Sleeping police. Brejka, bro, ir-ranga. L-sleeping police hawn ibbrejkaw. Eżatt, l-aħħar sekonda. Tobboda bil-pulizija, tibqa' dieħla Eżatt. Un bħġi kem dawk il-ek. Minnom eżagġerati. Ġeneralment meta nkunu hekk u x'nindu dan ħin, ħanaqbżu. Mux ħad break jgħatejli. Ta' fasik targas. Ħanaqbżu. Għax jekk ħad break. Ħanaqbżu. You warned them. Eżatt. Memx break. F'kull karozza li għaw fid-dinja sowa, jekk tibrejkja u tnaqqas l-speed toħodha inqas. Ħadd ma ħajħu xejjar jekk tibrejkja biex nagħmlu ċara. Nirringrazzjak. Physics. Grazzi. Nirringrazzjak tal-li tissalva ħajti. Aħu break f'daqqa. X'nipprova? Sinta sal-eżatt qudiem sleeping police. Wara toħoddi xar. Mela ħanejdlek jiena x'tagħmel. Ħanejdlek Il-biċċa kbira tibbrejk kemm qabel. Eżatt, le. Le, jekk tibrejkja qabel, orajt, jekk tibrejkja dak. Ħanżira x'ma tibbrejk. Le, isma', għandha raġun. Meta inti tkun qed tafas il-break u titla eżatt bil-break mafus fuq sleeping police minn ħatoħod ektar id-daqqa. Zom. Torretto, Emminti kif tafas il-break fuq l-sleeping police. Tafas il-break qabel l-sleeping police. Iva, għalek qed ngħidilha jiena, jekk tafas fuq l-sleeping police. Tħossa iktar. Ek ma taraħiex, un bada baddej u ħalli namlu waħda minn dawk. Issa jemma naraħiex. Naqra jek taraġuna jek, inti. Il-round about jek ma taraħiex bqaddej minn fuq. Dizastru. Aħna misna mill-lum namlu statement fuq il-show. Li, nafux physics, brother. La, prova, Isma. Bl-istess raġunament, isma. Zom, bl-istess raġunament jak. Jek ma narax il-round about inti radna ħal-oħra? Maġik motiv, għara l-għaris ma tarax round. Le, ta' bro, isma. Mux bot. ħanajdu kollox, nsemmu roundabout, kelli esperienza zi. Baba, la xinu ġej. U le, bazzikament, konta ninġib il-ġenza ma konċilni. U. Milix ħafna ġenerali. Le, la. Naħseb ila xisentej, ġifiri ila naqa. Konta tidur ma roundabout u ma kienieċ just on, da kien ġem dawk it-twalek, u t-tġem xfajnija. U t-lajt dak il-naqazajra ta' tajer. Dik oħra. Il-tor taħħaqat. Dadi birri mawet. Sewa, kelli muri biddilli rima ġibti. Il-tor taħħaqat. Jew ix ara. Ovvjament. Jew xemx. Jew ma rajċ l-sleeping police. Jew wafqit li ta' qoddimi. Jew il-bankina ħarġet għan-nofs. Jew għaxmara qatt. Insa. Ma nbisa fejn nitkellmu għas. Għax wara li ħriġt mill-Love Island l-ewwel darba li tlajt. Ħarġ li hu. ħarġ li wieħed minn ġo parking għajn xtort għandi. Mhix id-dittu ħarġ. Li, ħbat bumper. Ma ħarġ minn ġo parking għagġu fija. Mhux tort. Jibqina l-lejn tejb. Dak għax insejt is-suq għax konti għagġol ġo Love Island għax għamil ġuġ akxar minn sim id-dinja. Tipo. Possibli, jista' jkun. Riflessjon. Riflessjon, mxek. Issa intom tattaw ħafna ħin flimkien fuq il-karozzi li next. Il-kom teħxu flimkien, le? Mux teħxu flimkien, toqgħod tattaw ħafna ħin flimkien. Għattaw għarajn. Tibatu nudes sexy pixel xulxin, għadkom tibatu l-xulxin.
Jew puzzlet sorbi biex qaxxar li sorbi. biex tqaxxallek. Inti vera tagħmillu wkoll din tqaxxallu Le issa żomm, issa timur il-laser. Alright, mela. Le, issa għand il-laser. U jagħmellek hu. Imma bejnietkom tibatu sexy photos Kunu fuq ix-xogħol pereżempju, jiena fil-xaħat jagħmilha ġifieri, da fuq ix-xogħol il-mara toqgħod tibatlu mara da miż-żewġ. Mhux hemm ħaġin. Le, nistaqsi, mhux qed nistaqsi xejn hawn, qed nistaqsi biss jiena mhux. Eżatt, just we're asking. Tara ħjar u tella Is-saħħa għal meta tmur id-daru tipo. Da waqt il-break ġili jitlaq biex imur jaħxi. Mor jaħxi il-mara il-mara għandha xi uffiċċju tagħmel xi freelancing hekk ġifieri xi tibxi kemm tara l-uffiċċju tara il-blinds bħal spooner raw. Ejja men, ma nistgħux spunu. Il-mara tiegħek alla flying kicks u hekk. Le, flek. Da, jaqaw mal-arms jaħdem da ġina x-xeba jaħxun l-arms u kolla stja. Għal-kurzita. Jina fwiħet joqt imur ġerriħ il-xol. Kun il-xol. Jina fmin ukoll. Joqt imur fit-toilet. U dik saħna papali tkun. Saħna tkun, u dik. Jien kelli darba kena staff party u kien hemm waħda u ġabet minn daw il-bullets li jkunu jivvibraw tan-nisa. U konnet namlu Secret Santa u kienet wieħed mis Secret Santa, insomma u xin fetħuħ, indunajna li taħħax bdiet titħaq u dal-affarijiet u għattela proset jinxrigal dak, għalti dak jien nġor wieħed miegħi fil-handbag, kullum kien, ġidi fuq ix-xogħol. Ġifieri di 24/7 imxarba. 24/7 u x-xogħol kien qed tagħmilha wkoll għax qaltilna, ġifieri jiena jekk ngħaddim ħdej il-bieb u nismu ħaġa tivvibra. Inkun naf li fa kienet għaddejja fehm ġew fit-toilet. Ja ħessis. Inti mhux ħessi lu ta' mill-ġurnata għaddejjek. Naqa' żejda le? Tumaċu. La poplesija. Tumaċu. Jiena u anke di qod ġerriħu x-xogħol nis. Vera, jena darba, jena għed niprofa l-baby ieħor, insomma, u jilna u morna minn attestijiet. U jena morti ġifiri biex namel testi tmur, St. James, u ekk, u whatever. Biex s-safki. Sejtaz, di true story. St. James, u ekk, u mbagħad jiena palta l-films xsibt li ħajdaħluni ġo kamera sabiħa, tipo air condition, xina għadaw l-bax, forsi xi television bid-DVDs, u xi magazines. Tani t-tazza għalli ħaġbin. Għalli, at-the where? Għaxi maħx li, where shall I go at masturbate? Where? Għalli, you can go over there, there's a door. Tħalt? Għalla ġo toilet ta' fawni, li ħataħħara patenti ma' da. U jini għatem ma' dej? Bil-ħarat nara l-ħara ġo toilet, ekk ġifiri xaba ħesin. Biex kunu tafu għandi l-liba yellow grey. Pala kolur. Naħseb għandek ħażin. It's normal apparently. Kemm hemm miktub yellowish grey. Yellowish grey. 60% minnhom saħħithom ħafna. L-40 l-oħra bħali. Ma morda ma jixqalqux. Yellow grey. Yellow greyish. Jitik il-kulur, jekk qatt tiġifieri kollu b'son. Imma meta inti mhux għamilt naqra pipi magħha hekk. Jista' jkun kien hemm xi naqabżi. Ma assumi jiena jiċċekkjaw u nispera li jkunu jafu jagħmlu xogħolhom da ma għodux jittestjaw lil bewl u hekk. Meta ġiba ġenerajtu dal-kulur ġifieri jew actually sijiet. Le, l-kulur normali jew imma apparently hemm grades. Yellowish grey huwa normali. Ma nafx jekk jista' jiġi vjola. Jew red. Jew red żgur li hemm. Mod ħażina, xi UTI tal-bliħ. Kif tispelli UTI? Bomba tajja. UTI education il-marra. Urinary tract infection, għax jena dawn nafhom kollha dawn medical terms kollha nafhom. Inti tgħallem l-ITS, le? Kif tispelli? Please. Konna bdejna najjew għat il-production meeting. Kif tispelli ITS? ITS. Tajba, alright. Education il-mawx. Aj, mostja. Taraw porn flimkien. Għax di sensitive subject. Taraw porn? Le? Namlu. Taqblu? Taqblu l-porn. Tiġidu l-video, sana. Vera, hek? Le. Jo għalikom. Inti tara porn mal-mara l-ewel niswed. Jiena? Le, jinti għaj. Maċċi t-sassi għad il-mistoqsi. Ekku, għal-bazzu ma nistaxu. Prava bħed saqsi biex jissa jgħot jimmaġna li l-na u l-lejra jgħot jimmaġna li l-na mal-mara biex umlu. Le. L-rika forsi, ma li l-ek ma tanċ. Għall-ħares. Taraw porn flip kid jow le. Ma tarawx porn flip kid.
Ma kelkom xi tip ta' porn qabel. In-nisa forsi na inqas, ħafna l-ġiel. Tipo jiena joġbuni daw hekk il-midget porn. Ġiri kien hemm eżempju midget ma eżempju obese. Daw. Ġiri jkun hemm hekk jkun hemm jew midget ma nanna. Proset, jiena meta narah iktar ġast bħala x'ismu. Jien, ma nafx belaw daw għalla Jien iktar il-porn nieħu pjaċir nar, iktar mhux biex nisħon, ġast għal-cultural benefits. Jien naqtak taf tħobb tarint? Granny porn. Ek naqtak li. Dakka sabiħa ġiri, kunem naqqa granny porn. Għatma rajt. Mux għalli parteċpa. Ikun parteċpa. Għalli parteċpa d-konferenza. Toqgħod timxi vera kollox imkemm mexe. It's very, jien għatmin ħanku. Ja, fisma, jaf li kiku tfajt il-porn fuq il-vibe, kont tibqa. Faċilment, toħx. Xtara u iktar ejja, komplu għala jiswa dis-section. Content aħjar, granny porn mill-li kien jitfaw, zgur, ta' jien darb mort fuq il-vibe, u spiċċa jitbil FOMO check. Daw kienu għaxru li. Vera? Għaxartu li xa. Le, mux li l-ek, għaxarna xa. Mux li l-ek, sorry. L-Kijana. X'kienet dik tal-di ta' kontu ċappastu li l-FOMO check? Kenna l-mistoqsijiet. Alright. Konna ċibnu għam tajbin. Komplu għja samur. Tipo, per esempio, jem porn, vera nħobb nara jiena. Iġibu xi animator għandu ħafna ħin free fuq ħajtu. U jqgħod jagħmel il-porn tal-Disney Princesses. Ta' Frozen u hekk. Ma jkunu fucking tajbin, tal-bliħi ġifieri, graphic wise. Kemm il-hentai, le? Eżatt, hentai ta' Ġappuniżi. Ikun wieħed ikun porn ta' Disney. Eżatt, ta' Disney, ma l-itzili, vera jogħġbuni da. Jew interracial, per eżempju, int fikassijak Inter Milan naħseb tara. L-Inter. X'inhi vojza? Ma min iżomm milanist pali inti? Process jibi. Għandna tajjeb. Sejrin tajjeb. Interracial. Erbaħna ma ġiex minn. Le, ma dal-aħħar għamna raqda Fonseca, għadin tajjeb ejja. Ejja, mux ħażin. Mela, kif qegħdin fuq dan il-sessizmu u sebejna l-futbol għanna reġal seħibna. News segment ieħor hawnhekk. Fuq Enrika ġifieri. Naħseb. Laqda omja ma' udin innominaw bħala chairperson ġdid tagħhom lil Henrika ta' Love Island war li hemm ċara li l-kull mara tħares li Mattias se taqla lajnejha bħal Santa Luċija. Sinjura Henrika qalet li raġel isbaħ minn Mattias ma jeżistix apparti dawk li raqdet magħhom qablu jastqarru s-seks bejnietom sabiħu pjaċevoli sinjal ċar li Mattias għadu ma tajolix f'sorma survey bla sustanza li ħarġ dal-istazzjon juri biċċar li 99% tan-nisa ta' speċi non lesbiċi kieku jħallu l-Mattias jitfaħulhom tefa' fil-bib ta' wara anke jkun għadhom m'għamlux koko dan is-survey għalkemm huwa wieħed li qatt ma sar jiddetuċi li fil-każ ta' sess anali il-problemi ma jinqalgħux meta l-koko jkun maħlul anzi jaf jgħin iżda meta tagħmel għax ikollok iġib il-wording jew timla l-formula tal-bumper to bumper. Naqilbu għal-rokna ta' dwejja u għara li dejqet zoppalla tajt il-Maltin li qed toħroġ ma' Mattias, Henrika issa sejra d-dejja oxla u ċin dan ġi deċiż mill-Ministeru Tawdex flimkien ma' Mattias li esprima l-gratitudni kbira li fl-aħħar ħeħles naqra minna Henrika jew kif inhi magħrufa magħna l-Maltin bħala il-qarnita ħatibda ddur Għawdex raħal tieħu ras San Ġosef fuq dan Mattias Landa u din il-fifra ħelwa landu kummenti miġburin minn diversi għawċina la zobbom dwar xaħsbu fuq din il-Maltija li tella tiddejqilhom it-toqba ta' sormhom ivarjaw minn nispera mhux se tibda ġanna nħallsu l-vat sa go back to your country. Madonna ta' Pino. Jekk jaqli bili inqabbat erba' mill-ġirien tiegħi ta' Bormla jistupraħ minn ħalqu attivitajiet organizzati għal-jum dinji tal-irġiel imsawta Henrika ambaxxatriċi tal-Lejra kif ukoll rebbieħa ta' titlu Missikkatura 2024 għaltinna minn ar-riservi li lesta tidlek il-bajt ta' Mattias bix-xaħam tal-papri u titlaqlu żewġ Rottweilers il-ġienes jekk ikollhom tifla u jiddeċidi semmiha Rachel, Raven jew kif iż-żoppa tajdu għala mezz ta' prevenzjoni. Henrika qed ħeġġeġ biex minn issa daw kollha li għandhom xi Rottweiler jew Rottweilers li ġieli attakkaw jew saħansitra qatlu xi ħadd jikkuntattjawhom mill-iktar fis possibbli qabel ma jsibuhom tal-animal welfare u jitfulhom ix-xema biktar gideb għalikom Gerald Fenner.
xejlek fux kemm għandek il-hooligan. Kabbar Rottweiler. Aj, mostja kem ġiħazin Gerardo. Il-hooligan ħada ġewwa di żgur. Jena naħseb daw l-affarijiet. ċad dawar? Jena għandi feeling l-spooner ta' wieħed qabel li jorda, Eżatt. Oxek. Nasumi jena. Oxek, spoon. Int ħad zballu. Tfajt il-video ta' PJ, da kellu jiġi qabel. Issa da. Aw, da li tfajn issa qabel kellu jiġi. Bil-fors. Eżatt, għax issa kellu jiġi tal-futbol suppost. Kemm Madonna kemmenti ox. Ja, zaqjat l-spoon. Sissa maddix podcast li maħxejtu spoon, vera, da vera, jowli. Ġiba dil-bicċa ħanarawa. Għal daqsek ikollin qabel. Babina taqbel. Ikollin qabel naqamal l-spoonera. Xinti tfajtu għamlu 1, 2, 3 u dana tafaħħom 1, 2, 3. L-1 kien il-2, tu kil-1, konna men jana. Tlieta video ġifieri. Eżatt, ġast jikta, vera. Aħna kanna. Jekk ikollok skip one screen, Għanniħu tortijena tal-li ma qrajtx l-script u ma merxiex kollox fil-post fejkin, tajjeb? Għanniħu tortijena, għax għanek, nġildu fuq l-affarijiet. U it's all on me. Mela, xorta, issa fuq il-futbol ħajkonna nitkelmu. Mattias, di fil-futbol hemm għajdut li hemm ix-xiri men, hemm min jixtara. Fil-futbol kollu. Sewa inti tinxtara jew le? Le. Għattu għajdlek Iva. Għax kiku għajdlek Iva. Kem tiswejja? Aqlaħ. Ma nistan nirranġaw xaħġa ta' Mattias, nippjanaw xaħġa ossejna u int. Tati xi flying kick. Isma' jgħet mill-sponsors li għandkom jiġi l-president tiegħi. Naf. Kif iżob? Tidnajlek kif ħan ixtara. Le, ma najdek jiena, ħana provaw naħdmu jiena fil-betting, ħanajlek. Kif nista' nagħmlu ġifier, nistgħu nduru ma' xi ċertu ngilżu hekk u tagħti xi flying kick ġo referee ġo sidru, tieħu red card. Jekk inkunu qed nerbħu xi seba' b'xejn. Eżatt. U tittik ta' eżempju Mattias ħareġ ta' flying kick ġo sidru referee kien pastiet subaħ ħireġ. Eżatt. Nifissa niftemmu xi ħaġa. Bħal tal-goaler. U l-punt huwa anke fuq il-broadcasting ostja jsir ix-xirjaw. U l-punt issa importanti li nkunu qed nerbħu, 100% le, Disgust. U l-punt ta' dak kienu, aħna ħanaraw, nafna ma tinxtarax, aħna ħanaraw, kemm inti lest tinxtarax, kulħadd għandu prezz, inti x'taħseb Enrika? Inti isma' biex inkun ngħidlek x'taħseb fuq futbol, dik ta' ġemilu ġumatejn ilu David Beckham ma tafx minnu. Ma tafx minnu David Beckham. Ġifieri hopeless kien. Taf minnu għara li ħriġna minn Love Island. Kont naf minnu, imma ma stajtx impinġiħ frasi. Kemm għandek żmien? 21. Ma dak suppost ta' 14 diġà tibda f'Wiki għal David Beckham. Il-normalità dikija fl-Mali. Kienet ġo għal good looking man. Jina titkellem fuq ġerri u hekk. Jina futbol ma kontx nifhem fih. Missa peress li dilettant tal-futbol minn ma rrid isni nitallim dik in-naqqas. X'ti preferi 3-5-2 jew 4-1-2-1-2? Wiex bidek mill-ewwel. Dina għamlu għad il-logħba jew. Mela di bażikament issa ħansaqsu jisu kważi iktar directed lej Mattias għax tibda. U inti tista' tgħidu jekk lest tagħmilha bħala koppja għax ovvjament li ħajgwadanja ħadd igwadanja inti. Mela ħanibdew. Kemm inti lest tinxtara? Għal throw-in biex inti tikkawża throw-in kontrikom u taqla €20. Għal throw-in biss. Għal throw-in biss. Tamela. Teqleb Biżejjed 20. Għalli, għal-throw-in ma mux ħadd l-effett għat-tim u throw-in trajdu barra. Razzig. Ikollok xi delep u għadda black throw-in minna ħal-krossa jġiba ġewwa, jiskorja. Ġifieri se jkun situazzjoni li taqra għom ma tistax tajt, mela. €20 le mela. €20 le. Inti u kon għasab €20 tgħidlu li għatamilix Mattias kif kuddar, tiħparir. Corner. La, għal €20? Le, iktar. 100. Laqas. Mux werti talik laqqas 100. Mux ħaf, mux bizzejiet. Ma tamili, għax corner heavy ju. €100 mu. Xej. Red card. 500 eja. Red card 500. Kolkom weekend break naħasoli. Għax iskont il-situazzjoni, ostja. Għax dejk it-terbaħ sitta bxej.
Agreed. Umba tem lobby jibsa, għandek 3 yellow cards, ma ħaram l-ewwel. Differenti, jo. Imma dik tridam vera ma tixtarax vera. Dik no matter what. Għax tifhem wis fit-teknikalitajiet. Irna futbol minnu kellu 3 snin ta' It's logical li tgħidu, int kieku 500 tgħidu jiba ħodhom ostja. Arret kart qed nirfu. Tridu joħodhom ħames. Isma' ġieli tkeċċejt apposta hu. Technically. Ikollok eżempju 3 yellow cards. Eżatt. Kulla slika li d-dar tkun titmura. L-logħba tkun ħafifa, tkeċċa l-logħba. Ikun hemm la Violence season 2 titmur taraħ. Flying, sliding, hovering, roundhouse tackle. U tibat. Jek tagħmel dit-tackle ħabs mhux ikeċċik. U tibat l-isptar u takx il-karriera ta' Mbong u tieħu postu fin-nazzjonal. €1,000. Mbong li wieħed għax Emanuel ħabib tiegħi. Li wieħed trid. Inti ħad tieħu postu fin-nazzjonal €1,000. Mhux Emanuel mela hu. Eżatt, ma nafx minnhom wieħed, akku mhux kollha l-istess. Mhux kollha Mbongs, x'inti ġifieri? Mbong. Jien ma nisegwix futbol Malti. Ti, baba? Kolla kull jom l-istess. Kolla kull jom l-istess, ma nsegwix futbol, ma nafx minnu min, honest to God, ġifieri, għax I don't know. Hemm 3 hu. Eżatt, jekk dak 4 din aħwa. 3. 3 din? Għandek €1,000 biex inti tagħti flying, sliding, hovering, roundhouse tackle u taħxilu karriera l-imbong u toħodlu postu fin-nazzjonal. €1,000 ejja. Imma l-€1,000. Sa xbib tiegħi ma taleb sejjer. Ma tagħmilix. Xbib tiegħi da ostja. Mhux lest għall-€1,000. Kwajt li xatt ma nafux. Inti lest jaħxi biberija l-€1,000? Ikollok €1,000 inti fil-but? Mhux werti. Mhix werti. Ħbiberija kieku ma tafux. Kieku ma tafux b'mod ieħor. Ostja proset. Għal-nazzjonali iktar mill €1,000. Eżatt, għal-nazzjonal biex tu nazzjonali hija proud. Imma l-flus mhux importanti. Mhux importanti. Imma €1,000. Once jedin fi għasik. Naf biex ħiereġ. Kun onest, le. Kemm taħseb il-boti għad biex kun fuq l-nazzjonal? Kemm hemm naħseb players aħjar minnek hekk hemm gap kbir bejnek u bejn tan-nazzjonal? Għax kurjuż ta' just literally. Daqsek professionali jenu. Hemm minnu għaddej ħafna gas down, ostja, fimtek korrekt, tajb. Tkun ma' professionalu. Tagħmel bomba taħt il-bass tat-tim ta' l-ormi. U fuqha ikun hemm minn bomb. U toħodlu postu xorta. 50,000 di 50,000. Mux jisibu PJ. Redino Robert kif ħajalaw. Għanna ideja ta' xaħġa sportiva, x'darba nkellmukom namlu xaħġa sport-wise. Five aside, għeket namra? Le, najdlek comedy section, tkun. Għalissa għanna l-ħin fuq idejna rridu niblu. Mela, niġi bil-qalb kolla, niġi zgur. Nifidejk da di. Issa, ġejna, għatna sponsor spiċċajna. Le, tqaħħab l-Enrika. Ma' mbong. Kam lest? Jgħasa ħares lejkom. Jgħar ħares lawar komplement ta' xo. ħares lejkom. Kem tu flus? Sidkom. Illa, madonna. Għanħorġu. Le, baddux għal-fejja tijad. Le. Għet minnom ħabib tijaj sew, għed inġo grupp ċerġifiri għajjew. Għaj mux nitċajta. ħana battu nikxef jen. Ej, wekxef, għaxe kont sena jdejn il-verita. Jena saqsejt il-mbongu ma jidux jiġi fuq il-show. Le, ma zom, għax kif. Imma mux għax ma Il-Joseph naħseb, Joseph? Iż-żaj jew kbir. Iż-żaj naħseb. Paolo. Emanuel u Joseph. Joseph saqsejt. U ma jrid jiġi fuq ix-show. Joseph ma tantx nafu, għankun onest, il-Paolo u l-Emanuel iktar naf. Għax nixtiequ nkellna jekk du bigut taħf xatt tan-nazzjonali saqsina affarijiet xiġri tipo ta' it-tamin kepu hekk ġo x'ismu. U nixtieq nkun, ma jgħidilna le, ħadd għalija jiena insomma, dak iż-żmien bdejt insomma Taljani. Too much. Ma isma' ma tajjeb li ngħidu mhux u fil-verità rifjuta wejja kamon. Hemm raġunijiet oħra. L-MFA rifjutat? Le, ma marx jistaqsijom naħseb jien. Jina. Xabba l-MFA imma probabli ju. Taħseb, it might be. U li għasla kif tifa video jgħid fuq l-MFA kif ħadin xtara? Eżatt, mux hekk. Illum it was very light on the MFA. Le, ma baddobx għal-fej. Ma badna maħat aħna u I mean it's
League Football Association. Imma qabel fada l-aħħar ftit outtakes tal-newscaster tagħna ħanitfaħulkom hawnhekk. Ma badniex biżejjed mal-MFA. Mix-xena sportiva, żewġ diretturi tal-famma mondjali is-sur Steven Spielberg u Liz Spooner ġew ingaġġati b'direct order biex jalmu l-footballers Maltin jirrextaw u jagħmlu iktar aġeb biex iġibu il-fawl il-kummissarju tal-isports ta' Malta is-sur Chuck Norris għalli fil-futbol tal-era moderna il-fawż u daqqiet tas-siq fil-bajt huma essenzjali speċjalment bejn is-supporters. Naqilbu għal-mediċina l-ex coach tat-tim nazzjonali is-sur Davis Manja wara li rtira mill-futbol u d-babis tal-players fi showers, issa fetaħ klinika speċjalizzata fil-ġenitali maskili blisem Manja Cazzo. Lura għall-lokal il-biraħ mara Maltija instabet tiġri blajnejn lejn il-ground tal-futbol taħal ormi waqt il-ħinijiet ta' training. Fost ix-xieda preżenti b'kombinazzjoni kien hemm Mattias u Henrika, waħda mill-kopji li ħlew xar minn ħajjithom għax ma rebħux Love Island. Waqt li Mattias Derin Werwer iktar minn gamima fi żmien il-kaċċa, Henrika kella idea mimli indem tipprova taqla ras l-istess mara blajnejn waqt il-pulizija xelluha bit-taser. B'esklusiva likom! Ben Kamil, imissi tfal. Tijaw biex jaħsilhom bir-rapport. Wara s-suċċess li kellu Clinton the Wallet King bir-rebħa ta' Love Island, Henrika qed iġġal il-Mattias joqgħod ħafna fix-xemx waqt li ġebbidlu fid-duda biex jittawwa lilu. B'din l-isfida qed jgħinu lil Henrika grupp tal-ġil mill-Open Center tal-Marsa li għandhom duda tant twila li ġilied tfixklu fiha. Bir-rapport sħiħ żopp Natu attenzjoni lis-saħħa mentali l-kontestanti tal-Love Island Kion u Mattias soffrew depression ħafifa war li spiċċa l-programm hekk kif sabu ruhom ma jistgħux jibbabsu f'taqba ta' front ta' xulxin. Xrieħa, ħajjerġa' bossek u jispiċċa jdoq il-kitara taħt is-savoji kollu biex jaqla lira. Madonna reħa ta' bas tal-morda! Murad notar ruħi tagħmel destment għax żgur wasalt. Qed intoma. Wara li qasam studio bir-reħa ta' ħara ta' nies minn pajjiżi ta' tiled dinja, membru tal-kru ta' Bajtu Bacon News ġim keċċi minn xogħlu wara l-preżentatur ta' xeba Pont tal-Ħadid. Laqgħa tal-appassjonati dilettanti ta' Pont tal-Ħadid kellha biss kliem ta' tifħilej din il-kamra u l-isforzi li qed tagħmel biex terġa' ġib il-Pont tal-Ħadid parti mill-ħajja ta' kuljum. Naqilbu l-aħbarijiet minn barra xi residenti mill-Ħamrun illum kienu xhieda l-ġlieda bejn żewġ Sirjani raqewda fejn it-tnejn mietu wara l-qattaw il-xulxin b'żewġ tiskieken mimlijin tiljatetlu dan l-ispettaklu li ġie segwit minn festin żgħir organizzat minn nies tal-istess triq dan l-omiċidi doppju ura biċ-ċar li l-Sirjani m'hemmx għalfejn ibatulhom lura pajjiżhom tant xorta jispiċċaw joqtlu lil xulxin. Il-kampanja varata mill-gvern biex issikker dawk l-ommijiet li jiftaħru bulidhom xommok kellha titwaqqaf ħabta u sabta għax inqala panik talla hekk kif risa il-Christmas concert u kulħadd se jkollu main part. Din id-deċiżjoni tieħdet wara dialogu li sar mal-ġenituri ta' tfal fejn ħareġ li kull ġenitur f'Malta għawdex għandu l-aħjar tifel jew tifla fid-dinja. Bir-rapport sħiħ dak isħun li ma jistax jara mami. Awesome. Dak kien l-outtake, dak ma kienux as such. Komu. Naħseb dak li kien hemm pjanat. Kemm dom, għamilna sija u nofs easy. Baba, la kemm dom, nofs, tiegħu. It's a long one, da program twil. Ħattu pjaċir intom, għax inti bdejt tajt. Għaddejnija. All right, ħadd pjaċir intom. Alright. Sorry, by the way, xejni lek ismek mill-bidu sal-axħar, għaxi apparently mux Henrika, it's a silent H. Xizzop lejċ edha ta'mel, Isma, u inti, meta ġejna l-vibe id-njadi. Veru għadek weġġaw mux tfart prova tinżax dara l-vibe. Għanilek għadda. Dili għamilt program t-prova t-weġġani fuq vibe. Muġuħjad. U inti. Di intom ġibtuwa, fuq. Muġuħjad. Pox kamantkom. Il-ħoligan ġaba fuq jaku. Pox kamantkom kolla, u. Mela ħana il-bo sponsors qabel ma nejdu ċaw. Qabel ma nejdu ċaw. Kol, yes. Aħna għanna bieċa ta' rigar. Isma ħanġib di, tajn, ħabba l-press. Taġġibu.
Għabba l-President għal-Armi. Tajjeb, mela, ġibilu. Ġibilu, marka leja. Mela, ħanibdew bil-regal ta' sponsor fidejk. Ija. Għawel ħajda, weġ. Mela, online intimates li tala dar il-regal, da naqra. Sorry, hopli. Da naqa sexy time. Da sex Loba sex game di. Alright? Darba kelli għademmi, u kien loyal customer taħħom. L-online intimates, they're good, kollox diskrit. They're diskrit u kollox jizloq u U dan għandek lobba biex toħoddar, truth or dare, et nassumi li tiġi Enrique tgħidlek I dare you titfaw tefaf sormi. Umbat fidej. Katilabu, għara, kif katilabu. Irna nsemmu għadi. It's a good lejn il-jow il-loba. Għaxilu bizemmu, jazib tab lejn. A game, una a plays, una a fun time. Issa, għanna u kol għalikom. Naqata rekord jużajr minna ħatana. La, tnej, sponos. One each, mela u. Mattias, Eblis. Namlu fil-kamra, u. Enrika, eżad, dan għandkom id-dar. Trofi. U ruħna fil-kamera x-spooner jgħot jiprinti jom u għek. Tajja. Il-fat, għalli għastajt tal-li ma rabbaħtux la Violent ħattu trofija. Il-lig insa, le u koll. Il-lig musa tuħduħ. Tistaw ek? Tistaw hemm ċans. Għanna radino presidentu. Bravo. Mela jekk għalla ħares ma taħt. U jekk ma nirpoħx nejdu zoffa. Ta' kull punt. Eżat, tajba. Spun, għandi idea, stjax ma niprintjaw xwada għall-udjenza kollha tal-live daw minnu. Flog sticker. 1400. Isma zbieħ daw, Zbieħ, u kemmu ma kunu. Dak li Spooner, by the way, jiprintjom, Spooner tana, dan at a point għandu jibda xaħġa. Għandu sajt business tijaw? Jibda jersaġan għatri printed wise, jgħamil affarijiet u għek għamillu program xie. U nistaw nirreklamaw, mux problema. Għafor janna l-Patrick Prince, mux problema, nistaw nirreklamaw. Case Factory. Eżatt, Case Factory, eżatt. Għambat nibatu l-ek package Spoon ta' kem jiġik. Ta' jiġi kollox. Sotto zero, l-lum ħasillu għasftaħni għom. L-lum, jien rajta Polygon, rajta uħtu. Kolla jaqlaw l-ek li kirtu l-għom. Bro, imma. Le, għandkom id-donuts. L-lum ma kirxe, ostja, Ija, ta' mux għom ġibnijom daw. Fil-fat, tiet. ċokkolata u ħeda. U dilli l-kitkat, jena. So għamil. Dik li kellek tkollew, ma basta b-subbajk, tfajtella subbajk ġottoba ta' donut. Inti min għallek, dik ta' Clinton. Le, ta' Clinton b'naqtrax. Le. Jasra. Ritiġi Clinton fuq il-show, miskin very nice guy. Ma jifimx bil-Malti, imma le? Jifem ftit. Ma jitkellem xej. Mustja diftit. U jifem l-emmula u. We couldn't make it, unfortunately. Għax we thought about it. Ħafna nice guy. Imma biex jismu bl-Afrikan, ma nafuħ xaħna u koll. Diffiċli, jom. Tara, ibda l-spot. Mela, sotto zero li ġabedna donuts, A to Z Electronics, blarja kondizjonata u ċertu tech li naħdmu biħawek. TheCaseFactory.com, custom phone cases, very cool, ċekjawom, TheCaseFactory.com, online intimates, illi tana u koll wieħed mir regali għal-gestana l-lum u mek issibu toys għall-adulti u ħafna affarijiet oħra kif qed taraw, per eżempju daw it-tieża toy. Biex għajmu għamilha naqra iktar tens li sponsors. X'ħanejdlek għamilna programm, dal-programm sponsorjat. Dal-programm sponsorjat minn Online Intimates u għamilna programm ngħidu. Il-Max u inti kif taqbadkom ċans taħxu ma tilabu xej, taqbdu fucking tirkbu l-mara, men. Imma dak ikun round one. Derog, kif taqbad tgħid, mux tajjeb għall-sponsor u da tal-lob. Jimus għad nixtri għalek l-lob. Inti, isman, inti Meta npilibila nuhu pjaċiru. Mal-mara, kif tiħu pjaċir mal-mara? Mux għedem biex nuhu pjaċir bija. Mal-mara dem. Inti għabbattor, rajtu, inti għabbattor kif fuqa. Le,
Imnalla ma tifimx il-mara. Għax il-mara tijak ma tifimx il-Malti? Griega. Għalek, għattamela. Griega. 5pointsgrowing.com 18 plus gardening. Dir il-president. 5 points li ma jistax ikun, għandhom nofsi jridu l-sponsors. 5pointsgrowing.com u Fire and Fork li kun nar terba jkollhom all you can eat meat bi presta €50 biss. Black Box Pro li juħsibinna is-setup tal-audio anka xi strutturi li għandna fil-studio tagħna. Li domna sjera. Li ejwa, ma l-ewwel darba li kellna tu guest. Kienet Cecil ta' vera. U The Barber Room raħal ġdid li juħsib jigrumjana wkoll. Meta tkun grumjat. Ma meta nkunu grumjati. Meta nkunu grumjati. Mela, ma ninsawx ukoll guys għandna socials tagħna, follow jana, għamlu subscribe kull imkien edin YouTube, Spotify, Instagram, Facebook, TikTok edin kull imkien just buy to bacon @buy2bacon. Għandna wkoll il-Patreon jek tiċiqu issiru patrun tejnu naqal show financially u tiġu ikolkom ċans pal ħabib tana emmek, fakkani xismek? Tyler, xandu issa mux Malti daqsek komuni, Tyler għawek biex jiġi mana taraw il-show live, għanna live show u koll, jek diġa ma sarx, ġifiri għanna live show, jek le, is-sena diħla, dana ħan komplu namlu show, għadna ma kellniex il-live shows, pero zgur ħajmur tajjeb, zgur ħajmur ta' suċess, għaxaħana, laqwa comedy show f'Malta skont il-Broadcasting Authority, once again. Ekka neġa nejda, Intom? U ħat iżjed. U Danu Sanem? Danu Sanem jamlux podcast. Għatnejdilkom, Maħna podcast. Biex nitfak mill-ewel on the limelight. Agreed. Zgur, mux l-inqas, thank you kbira lil-Mattias u l-Enrika tal-ġew maħna l-mistitnin ħattu pieċi. Neringrazzak. Għandkom xie plug your socials, anything you want to promote, jinnaf inti tagħmel modeling ta' swimsuits, inti tagħmel modeling tal-panties, ma nafx anything, nafx għalek bil-panty, għandek ġismek sabiħ. Naħlif li kombinazzjoni l-bieraħ il-bist panty. ċamilt? Għax il-bist panty. Għaxina vera ma joġbuni. Il-viz, ġifiri, il-viz. Id-darba għatlu għara ma tilbis juħed, għatlu għax musaħar. Għajdilom kif spiċċat l-istoria? Imma. Li bes jħedġaz biex naraħ, u mużda sekk ikrafu, sa ċertu punt. Ma joġob. Mela nafu kif spiċċat propja l-istorja. Imma mux ikra sal-axħar. Patrick Swayze. Tara kif għandek tibda mux bħalek. Ek tibda inti. Bil-penti. Baxxid wejja. Kieku tibda turi ġismek inti problemi kollok, aw bejb. Inta rek tibda bil-mod. Għattira bil-mod il-marfa. Xmarfa tal-kalpolja. Għax dan oġġektarju, tal-loppju. Eżat, tal-loppju, tal-Viagra. Jila wek għandi u di ħanibda n-njora, dil-ordni li ma nistax nibbulja l-gess li għetet n-jinti għetet di għal-izobja. Kifċaw jibbuljaw li li Wara l-ħoligan, jena xab wara l-ħoligan ġilli. Wara l-ħoligan ġejt il-weak link inti. Jena jwa, jena. Għax l-ħoligan. Madnix. Ħeħodli. Allora inti ġejt il-weak link. Ma nistax nibbulja. Da xabaj, jena vera u għajt ħazina, da xabaj għallu l-ħuligan, għax tajt. Ġiħaw għallu, l-ewel ħagġa li għallu. Għadda bissetlu. L-ewel ħagġa li daħaletlu għaw. Imma ta' nejki għat inti. Dik u program s-għennet l naxxilu l-uħ. Il-ħoligan rebaħlek. Ma dawk it-nej biz. U ta' missiru xkienet iġifiri. Il-ostja di. Dik, u kienam ta' Hitler tajba. Hitler tajba. Rajta, Hitler u. Ma dik mux kontra l-ħoligan? Le, xej. Le. Itfila, għamorru le. Għax kħalġirna bħal tal-ħoligan, edna l-sponsors xinofsi. Faqalu, guys, once again, thank you very much. Lil-Mattias, socials, xinu socials ta'kom? Mattias Eblitu. Mattias Eblin sibu u Enrika Gallia Instagram fejlu Instagram. Very good. Guys, do one follow. Thank you call il-Raf il-ħabib tana il-Matt Photography. Korkom zonnu ċaħġa dejjem for any photographic needs and mis-sinjura u l-esta likom. Imma guys, once again, aħna narawkom ġimma ta' joħra, guys. Once again, thank you lil Mattias u lil Enrika.